L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Jina Fader Joseph Boħaġar mill-Mosta, it-tawaq tal-mulej, tawaq li forsi kultant wieħed ma jifhimhomx mill-ewwel, wasluni biex inservi l-Knisja ta' Kristu barra minn xtutna fil-Belt ta' Ruma fejn nagħmel parti minn tim ta' diretturi spiritwali li nservu ġo seminarju f'Ruma, seminarju li għandu l-bibien miftuħa studenti seminaristi minn pajjiżi li aħna nsejħulhom tal-missjoni, Afrika, Asja u Oċeanja. Kolleġġjo Urbano fejn issir informazzjoni għal dawn is-saċerdoti li għad iridu jmexxu dawn il-knejjes li għadhom żgħażagħ u li għad iridu jikbru. Bitħejja din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa ejjew narfu l-ħtijiet u n-nuqqasijiet tagħna li tolbu maħfa tagħhom lill-mulej. Int ħanin bil-posta ma' kull min isejjaħlek mulej ħnina. Mulej ħnina. Int kollok tjiba mal-mitimbin Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaffinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int ħejjej ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek sabiex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej, jien inqaddes ism il-kbir, imkasbar minnkom fost il-ġnus, li f'nofshom kasbartuh u l-ġnus ikunu jafu li jiena l-mulej. Meta nur qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-mulej. Noħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha. U nerġa' ndaħħalkom fartkom. U rox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom. U tagħmru fl-art li tajt il-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Irox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Irox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Oħloq fija qalb safja o Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarabnix minn quddiemek, tneħħix ismi l-ispiritu qaddis tiegħek. Irox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nagħllem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Irox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb nniedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarabix o Alla. Irox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Għavi mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' qabad ikellem lill-barat tal-qassisin u lill-Farizej bil-parabboli u qalilhom. Is-saltna ta' smawiet tixbaħ il-wieħed sultan li jagħmel festa għat-tix ta' ibnu. U bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa, imma dawk ma ridux jiġu. Reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom ejdu l-mistednin ara, il-mejda tiegħi lesta, il-barrin u l-oġġiela msemna diġà maqtula u kollox lest, ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ, min mal-għalqa mina n-negozju tiegħu u l-bqija qabdu lill-qaddejja tas-sultan żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkolla ħafna, bagħat is-soldati tiegħu erid il dawk il-qattila u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal il-qaddejja tiegħu il-festa mħejjija, ma dawk ma kienx ta' min jistedinhom għalija. Morru mela f'salib it-toroq u sejħu għall-festa l-kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu, ħżina u tajbin, u s-sala mtliet bin-nies għall-mejda tal-festa. Ma li jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda. U hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ. U qallu ħabib, dan kif tħaltaw m'intix liebes għall-festa? Dak dbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu orbtulu jdejħu biex dejħu għadbuh il-barra fit-tlam. Hemmhekk u kien hemm il-biki u t-teżżiż ta' snin. Għax ħafna huma l-imsejħin imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Li tirċivi stedina hija xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa tagħtina pjaċir, xi ħaġa ta' fer ta' sodisfazzjon. Mod speċjali meta l-istedina tkun minn persuna qrib tagħna jew anke persuna ta' ċertu influwenza, saħansitra jekk tkun mirremi xi ħadd importanti, xi ħadd li għandu kariga għolja jew kariga importanti. U għalhekk tidher stramba fil-Vanġelu kif dawk li kienu mistednin irrifjutaw l-istedina. U ma rridux imorru minn skuża u minn oħra tidher xi ħaġa proprju tal-ġen, kif tirrifjuta stedina tar-re. U fil-fatt ir-rifjut tagħhom wassal għall-qerda tagħhom. Però jew noqogħdu attenti, għaliex kultant aħna nistgħu nagħmlu bħalhom ukoll. U hawn ħafna wkoll li jirrifjutaw l-istedina ta' xi ħadd akbar mir-re, jirrifjutaw l-istedina proprju ta' Ġesu u forsi ġieli jew kemm il-darba irrifjutajnija aħna wkoll. Ġesu li kontinwament jistieden l-istedina ta' Ġesu, stedina ta' mħabba, stedina ta' għoża, Ġesu li jrid jaqsam ħajtu magħna, Ġesu li jrid jiżra f'qalbna dak it-teżor, dik il-grazzja kbira li għandu biss u jrid li din il-grazzja tikber biex aħna wkoll nistgħu naqsmu il-ħajja tagħna miegħu, biex aħna nsibu il-ferħ tagħna fih, il-mistrieħ tagħna fih. U iva, ġieli irrifjutajna, jew hawn min jirrifjuta, għax għandu ħaġa oħra, għax jaħseb li m'għandux bżonn talla, għax il-Alla forsi jidher żejjed, għax forsi għandna idea żbaljata talla, ma nafux eżatt talla minnu, u għalhekk nirrifjutaw nagħmlu dan l-iżball illi nirrifjutaw. Mentri Ġesu jistedinna biex aħna jkollna widnejn miftuħa, għajnejn miftuħa għal din l-istedina. Qalb lesta taċċetta, qalb disposta. Ekku rajna fil-Vanġelu wara li l-mistednin irrifjutaw, rebat il-qaddija tiegħu jistieden il-kulħadd. U għandu dat-dettal San Mattew lil-ħżina u lit-tajbin. Ukoll mistiedna għall-festa u wieħed jisama kif Alla jistieden il-ħżina, x'jiġri jistieden il-ħżina, x'ma jistiedinx it-tajbin biss. Iva Alla jistieden il-ħżina. Għax kif hemm paġna oħra tal-Vanġelu, Ġesu xebaħ lilu nnifsu mat-tabib illi it-tabib jiġi għall-morda
mhux għal b'saħħithom jkomplu mixjin fil-ħajja tagħhom ma l-mord għandhom bżonn. U Alla jistieden il-ħżiena biex huma wkoll jingħaqdu mal-poplu tiegħu. U għalhekk naraw mhux tant importanti f'liema pożizzjoni qiegħed fejn inti qiegħed jekk intix qrib jew il-bogħod. Imma f'liema direzzjoni tixtieq timxi. Tista' tkun il-bogħod u tixtieq timxi lejn Ġesu. Tista' tkun qrib imma tiġi xi ħaġa fik u ma jimpurtakx iktar u tixtieq titbiegħed minn Ġesu. Id-direzzjoni l fejn timxi, l-istedina ta' Ġesu li nimxu fid-direzzjoni tiegħu. Imma mbagħad dat dettall ieħor fil-Vanġelu ta' dak li ma kienx libes il-fessa, dettall qisu li jistona. Jekk il-mulej stieden il-kulħadd għalfejn tiffissa fuq il-libsa jew tossessjona ruħek fuq il-libsa. X'tifsira għandha l-libsa? Għandha tifsira l-libsa. Jekk inti mistieden minn Ġesu xi ħaġa trid tinbidel fil-ħajja tiegħek. Xi ħaġa li tħalli warajk. Rid ikun hemm bidla, rid ikun hemm trasformazzjoni, rid ikun hemm konverżjoni. L-attitudnijiet tagħna, l-ħsibijiet tagħna, preġudizzi, pika, egoiżmu, ambizzjonijiet, dawn kollha rridu ninħallu minnhom biex bekk aħna nistgħu nilqgħu din l-istedina tal-mulej, din l-istedina naqdu miegħu. Fl-ewwel qari mbagħad hemm pass ieħor. Din libsa jagħmililna Ġesu stess. Meta rajna hawnhekk inwax fuqkom il-masafi, tissaffew mit-tinġis tagħkom mill-idoli, nagħtikom qalb ġdida. Qalb tal-laħam mhux tal-ġebel. Qalb li tħoss mhix indifferenti. Qalb mimlija bl-imħabba mhux qalb li toqgħod. Ejjew narfu x'inhu ta' ġid għalina. Ejjew ninħallu minn dak li jorbotna. Ejjew nilqgħu l-istedina tal-mulej. Ejjew nilbsu l-libsa lill-mulej lesta għalina biex inkunu parti mill-poplu tiegħu u jkun Alla tagħna. Il-mulej jistedinna bħala ħbieb għall-ikla tiegħu. Nitolbuh biex inwieġbu b'ġenerożità għas-sejħa tiegħu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Knisja sab biex toffri lill-bnedmin kollha l-possibilità li jarfu u li jħobbu lil Alla. Isma'na nitolbuk mulej. Għal dawk li mhumiex insara jew li ma jipprattikawx il-fidi tagħhom fi Kristu sabiex jiskopru l-ġmiel u l-ferħ tal-impenn Kristjan. Isma'na nitolbuk mulej. Għaż-żgħażagħ sabiex jalqu li jilqgħu l-istedina għall-ikla tal-mulej. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina u miġbura sabiex fis-sem tagħna l-mejda Eukaristika qatt ma tonqosna l-libsa tal-festa. Isma'na nitolbuk mulej. Il-qamissier it-talb li qegħdin nagħmlulek qabel ma nersqu bil-fidi għall-mejda mqazza u għamel it-qarbin li se nagħmlu bil-ġisem ta' ibnek nissal fina ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazzan kollha tiegħu. Ilqamu lej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inwaddulek ħaj bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fida ħajja nisqarbu l-qawmien tiegħu. Ta' sieħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajb, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku korba li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Radulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħerna lina l-kol nitolbu, għati lina u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-verxi mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-apostlu bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni ta'. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfilna dubitna bħalma naħfu l-minuħħati għalina u la ddaħħalniex it-tiġrib iż-żaħlisna mid-deni.
Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u eħnina tijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għenna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, inti tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, U miegħek ukoll. għartu l-paċi li xulxin. Ħavu ftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħavu ftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħavu ftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħavu ftalla, danu li jneħħi d-nubit tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu li tjiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu. U li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku lill-mulej, Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
nfakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anke l-omeliji tal-isifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-anaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. L-isem tal-Missir, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla ta' nisma' tarbtana ħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missir u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma' tarbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffinna dnubitna, eħlissa min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erri kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw illum il-misteri tad-dawl, l-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dubitna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina. U la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, li kisma tarbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għaffinna dnubitna, eħlissa min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erri kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tix ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard.
خبزنا ta kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-tabtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun Liben tiegħek għandna. O Ġesu tiegħi jaffinna dnubitna, eħlissa min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwe kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misterju tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-satna Talla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil grazia mimlija mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tarbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwe kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, li kismat tarbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi affinna d-nubitna, nisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwe kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina. Slima lik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik lilek inajtu, li xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna u nibbu norfu f'dan il-bit ta' dmur. Ejja mill-avukata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek ta' ħnina. U rina war dan it-turufnament il-Ġesu, fort imbirek tal-ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħajwa Verġni Marija. Tolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli twitint kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu għall-erwiet tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistriet ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. jistiegħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistriet ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. jistiegħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistriet ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. jistiegħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spiritu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-Grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda,
Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisra mnar l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħen għalina. it-topalina qaddisom Alla Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. jitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej nitolbu li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iważnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan l-ispirtu ħżina l-oħra li ġewew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddissin u protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bleda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu,
Imbirek id-dem Aziz tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbira Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlub glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om. Imbirek San Ġusepp Arus kas-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.